Huma ħafna dawk li jsostnu li pajjiżna għandu ħafna bini u ftit ħdura, però dawn il-bini u l-ambjent m'għandniex bil-fors inqisuhom bħala separati. Fil-fatt l-Awtorità għall-Kompetizzjoni u l-Affarijiet tal-Konsumatur tellat workshop biex tibda proċess ta' standardizzazzjoni dwar kostruzzjoni ta' Bjut Ħodor. Skema li se tkun qed tħajjar aktar nies iħawlu pjanti fuq il-bjut tagħhom. Il-ġimgħa filgħodu l-mezzi tax-xandir kienu mistiedna jaraw eżempji ta' dan it-tip ta' bjut li faċilment jistgħu jsiru fuq bjut residenzjali Maltin. Bejt imħaddar ikun protett permezz ta' water membrane motti b'ħamrija li mbagħad jiġi mxettel. F'konferenza tal-aħbarijiet fl-Università ta' Malta l-Ministru Helena Dalli qalet li b'inizjattivi ta' dat tip jingħataw istruzzjonijiet prattiċi ta' x'jagħmel bjut ħodor effettivi. Ingħad li dat tip ta' ambjent mhux biss jagħti der isbaħ lill-post, iżda wkoll jipprovdi arja aktar nadifa, jipproteġu l-bjut mill-estremitajiet tat-temperatura u jipprovdu postijiet ta' natura. The Life Med Green Roof Project qed tmexxi dan il-proġett li huwa finanzjat minn fondi Ewropej allokati għall-ambjent u l-konservazzjoni.